Każ ta' possess ta' droga fil-ħabs u li jmur lura għall-2012 inqata' bl-imputat jinstab ħadd u jiġi ordnati servi 3 xhur ħabs effettivi. Fil-fatt wara il-każ li jinvolvi lil Joseph Craig ta' 58 sena instema kif waqt spezzjoni fiċ-ċella tiegħu kien instab materjal tal-foil li kien maħruq flimkien ma' karta mrembla u li kienet tinkludi traċċi ta' sustanza maħsuba droga. Dan waqt li Craig kien waħdu f'din iċ-ċella. Fil-fatt wara li saru t-testijiet ġie kkonfermat li din is-sustanza kienet eroina. Tul il-każ ngħaddu ukoll li Craig tal-istqarrijiet lill-pulizija iżda dawn l-istess stqarrijiet il-qorti ddeċidiet li ma tgħoddhomx mal-provi wara li ġie nnotat li l-imputat ma kellux assistenza legali waqt li kien qed jiġi interrogat. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Natasha Galli Xiberras sostniet li minkejja li ma kienx hemm indikazzjoni tal-ammont tas-sustanza li ntużat u bekk qiset dan l-ammont minimu xorta waħda ma kienx hemm dubju li l-imputat għamel użu mid-droga għaliex il-foil kien maħruq. Eugenio Lanzon ta' 33 sena ingħata sentenza sospiża u multa ta' 2000 euro wara li ammetta li beżaq f'wiċċ uffiċjal tal-Pulizija f'assa tal-Pulizija u trassaq il-qorti 3 filgħodu fejn ġie spjegat li huwa kien ittieħed l-assa tal-Pulizija ta' Birkirkara wara li kien xurban u kiser il-paċi pubblika. U ġimix li wkoll li prova jinterferixxi fl-ordnijiet tal-Pulizija u li ma kienx libes maskra. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti ħadet in konsiderazzjoni l-ammissjoni kmieni tal-imputat għalhekk tagħtu 6 xhur priġunerija sospiżi għal sentejn. Mohammed Drija Ajab ta' 27 sena minn Raħal Ġdid baqa' jinżamm arrestat wara li ċaħat li taxxaba lill-barmen pipe tal-ħadid. Quddiem il-Maġistrat Claire Staffrad Żammit l-Ispettur Paul Camilleri akkuża lill-imputat li darab ħafif lir-raġel u l-insulta u li jeddet lilu u lil mara oħra f'bar fil-Marsa fost oħrajn. L-Ispettur Camilleri spjega li l-ġlida seħħet it-tnejn fil-għaxija u tenna wkoll li allegatament intużat sikkina madankollu din baqgħet ma nstabitx. Marflin Gricciola ta' 34 sena ma nstabx ħadd li wettaq hold-up minn bank tal-Lottu fil-2015 ingħatlu waqt is-serqan sterqu bejn 5,000 u 6,000 euro. In-nuqqas ta' evidenza ta' marki ta' swaba flimkien mal-fatt li l-ħallil kien magħmad b'maskra waslu sabiex Gricciola ma jinstabx ħati ta' dan ir-reat. Dan flimkien mal-fatt ukoll il-karozza tal-akkużat ma waslet għal ebda evidenza.